Il-Gvern ħabbar l-International Aerospace Coatings IAC fost l-aktar operaturi stabbiliti li speċjalizzaw fiż-żeba tal-ajruplani madwar id-dinja issa tieħu f'idea l-Aviation Cosmetics, inkluż il-ħaddiema kollha li huma impjegati magħha. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħal Safi, il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li dan l-investiment jimmarka tmiem ta' perjodu ta' inċertezza għal ħaddiema ta' din il-kumpanija. Minflok qal li dan hu l-bidu ta' kapitlu ġdid mibni fuq l-istabbiltà, l-investiment u fiduċja fil-ġejjieni ta' pajjiżna. Fissru bħala investiment li allinja ruħu mal-Viżjoni Malta 2050 għax jirrifletti l-impenn tal-Gvern favur il-kwalità u tkabbir ekonomiku li hu wieħed sostenibbli. Stqar li dan l-investiment u pass ieħor importanti fil-qasam tal-avjazzjoni lokali għax se jsaħħaħ il-kompetittività f'Malta u se jtejjeb il-kwalità f'dan il-qasam f'pajjiżna. Il-Ministru Xkembri qal li l-Gvern żamm kelmtu anke dwar is-salarji tal-ħaddiema li qal għaddew minn xhur ta' inċertezza. Jiena kont għamilt wieda ċara għal dawn il-ħaddiema. L-ewwel qabel kollox li dawn il-pagi jitħallsu mill-flus tal-operatur mhux mill-flus tal-Gvern, però mhux hekk biss li ħansibu soluzzjoni iktar fit-tul sabiex nattiraw investimenti ħorġi dirett barrani li jassigura il-postijiet tax-xogħol u wkoll il-futur tagħhom. U dik il-kelma żammejta. Il-Ministru Xkembri qal li dik li kienet sfida inbidlet f'opportunità ġdida għal ħaddiema u għal Malta. Ġibna u nnegozjajna l-ikbar operatur f'din l-industrija, IAC, sabiex bekk mhux biss dal-operatur ħajjieħu l-ħaddiema kollha, iżda ħajżid minn 60 ħaddiem għal 90 ħaddiem, ikompli bl-investiment. Il-kap eżekuttiv ta' IAC Martin O'Connell qal li kull sena IAC tagħmel madwar 700 proġett ta' żeba mill-ġdid tal-ajruplani. Qal li IAC espandiet l-operat tagħha lejn Malta għax pajjiżna hu post strateġiku. This opportunity is strategically valuable to us because we're always looking for where in Europe could we expand next. I know it's been a bit underutilized, but we're going to kind of change that and bring it up so it's actually running, full capacity, which in turn will create many new jobs for this local area. Il-ftehim ġie ffirmat mill-Ministru Xkembri, mill-Kap Eżekuttiv ta' Indis Malta Jean-Pierre Attard, mill-Kap Eżekuttiv ta' IAC Martin O'Connell u l-Kap Eżekuttiv ta' Malta Enterprise George Gregory fil-preżenza ta' uffiċjali tal-General Workers Union u tal-ħaddiema.